Ċisju. Ċisju fenek vera ħelu. Ħelu ta' veru. Ċisju fenek ta' ċarruta. L-isbaħ fenek li xi ħadd qatt jista' jkollu. Imma baqa' fuq l-ixkaffa tal-ħanut għax kulħadd jiggustaħ imma ħadd ma jieħdu miegħu. Qed jistenna lil xi ħadd biex ikellmu u janqu waħda miegħu. Wara 3 kotba tal-adulti iddeċidejt li noħroġ dan il-ktieb. L-istorja tiegħu hija twila ħafna għandha l fuq minn 15-il sena. Avolja dan il-ktieb ġie pubblikat is-sena l-oħra. Imma Ċisju xtaqt li l-istorja tiegħu tinfirex mat-tfal. Kemm minħabba l-karattru, kemm minħabba l-istorja u kemm ukoll minħabba element jiena nħobb nimxi ħafna bl-emozzjoni wkoll meta ktibt il-Ċisju. Ma kontx qed naħseb fuq Ċisju biss, imma kont qed naħseb fuq l-istorja li dan Ċisju bażikament jgħid. L-ewwel ħaġa li nixtieq nagħmel hija li nirringrazzja lil Christine Mizzi. Christine hija ħabiba li konna wkoll konna qed nagħmlu l-masters l-Università flimkien, fil-fatt anke gradwajna flimkien. U meta kelli l-iskript ta' Ċisju u l-Horizons tal-Buni wkoll jekk naf xi ħadd li jista' jagħmilna l-illustrazzjonijiet, tlabt lila hi pittriċi u illustrattriċi kbira għal min jafa forsi jintaqa' magħha anke fil-Malta Comic Con tkun qed hemmhekk tagħti l-sketches tagħha fejn jidħlu anke karattri fittizji u Ċisju bażikament huwa bħala stampa huwa kreazzjoni tagħha. Il-qabża minn kotba l-adulti għal kotba tat tfal ma kienx biss fejn tidħol il-kitba imma wkoll fejn tidħol l-illustrazzjoni u minn hawnhekk nixtieq nerġa' nirringrazzja għax ix-xogħol li għamlet bażikament mhuwiex biss fuq dan il-ktieb biss imma wkoll fuq il-Big Book li l-Education Department iddeċidew li jażlu fil-fatt illum il-ġurnata Ċisju jinsab fl-iskejl kollha ta' Malta u Għawdex bħala ktieb kbir fejn l-allima jkunu jistgħu jagħmlu sessjonijiet ta' qari u ta' diskussjoni ma' tfal fil-klassi tagħhom. Minu Ċisju? Bażikament Ċisju huwa ġugarell ta' vera, huwa fenek ta' ċarruta ta' vera li kien qed jakkumpanja lil tarbija li kienet għadha kif titwielet u din it-tarbija kellha ħafna komplikazzjonijiet. Dan il-fenek mexa tul il-ħajja u tul il-mirakli biex ngħidulhom hekk ta' dan it-tifel li llum il-ġurnata huwa b'saħħtu iktar minni twal minni. Imma Ċisju din hija l-istorja li ħloqt jiena biex kif dan Ċisju sar realtà. Fil-fatt l-istorja ta' Ċisju tispiċċa din l-om li tmur ġu dan il-ħanut u ssib dan il-ġugarell u tixtri ħat-tifel tagħha li huwa marit. Dan huwa l-ewwel stadju. Nixtieq li Ċisju jkollu sequels, jkollu kotba oħrajn warah fejn it-tfal li ġa qegħdin isiru jħobbu lil dan Ċisju jkunu jistgħu jikbru miegħu mal-istorja tiegħu. Ġifieri Ċisju ħajkber magħhom mhux biss huma jikbru ma' Ċisju li jibqa' ġugarell żgħir. Stejjer hemm ħafna u anke grazzi għal Horizons li qed jagħmluli kuraġġ ukoll biex intihom iktar stejjer kemm għall-adulti u kemm għat-tfal ma nimxu pass pass. Bħalissa qegħdin hawnhekk quddiem il-kamera nitkellmu fuq Ċisju, probabbli l-ġimgħa d-dieħla nkunu qegħdin quddiem il-laptop u nikdbu l-istorja it-tieni waħda ta' dan il-fenek ta' ċarruta. Grazzi li għal darb'oħra qegħdin issegwu episodju ieħor mill-YouTube channel tagħna Rescoli by Carlo. Għal dawn il-ftit episodji fejn tidħol il-letteratura u l-kitba tiegħi
libna għal Malti speċifikament għax il-kotba huma miktubin bil-Malti. Nixtiequ li jkun hemm xi ħadd li jagħmel traduzzjoni tagħhom biex kemm jista' jkun nifirxu l-istejjer tagħna b'lingwi differenti, imma dak il-proċess għadu ma wasalx. Għalhekk l-idea kienet li dawn il-videos nagħmluhom bil-Malti biex l-udjenza Maltija tkun taf il-kotba tagħna fiex jikkonsistu. Grazzi, ibqgħu iffollowjawna u tinsewx tagħmlu subscribe fuq il-YouTube channel tagħna Rescoli by Carlo.